Wara s-suċċess miksub fl-aħħar edizzjoni tal-Malta International Folk Festival, l-organizzaturi Leon Promotions Malta u Euro Art Productions ħabbru li dawn is-sensiela ta' attivitajiet se jkunu qed jerġgħu jittellaw għal darb'oħra bejn is-27 u 29 ta' Settembru. Minn barra dawk lokali, il-Malta International Folk Festival ta' din is-sena se jieħdu sem 12 grupp folkloristiku internazzjonali li se jkunu ġejjin primarjament mill-Bulgarija, il-Litwanja, is-Serbja, il-Maċedonja, il-Greċja, Ċipru, is-Slovakkja, il-Latvja u l-Estonja. Se jiġi organizzat ukoll festival ieħor parallel fl-istess ġranet. Fil-fatt tal-ewwel darba se jkun qed jittella wkoll il-Malta International End of Summer Festival li se jkun miftuħ għal banet bis-sem ta' gruppi ta' majorettes. F'dan il-festival se jkunu qed jipparteċipaw gruppi mill-Italja, il-Portugal u pajjiżna. L-organizzaturi spjegaw kif dawn l-ispettakli se jkunu qed jiġu offruti għal pubbliku ġenerali mingħajr ħlas u se jkunu mifruxin f'numru ta' lokalitajiet. Ġie spjegat kif dawn iż-żewġ festivals li jiċċelebraw il-kultura ta' numru ta' pajjiżi se jkunu qed jittellaw bil-kollaborazzjoni tal-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta, San Pawl il-Baħar u Żejtun, flimkien mas-Soċjetà Finarmonika Nazzjonali La Vallett li din is-sena qed tiċċelebra l-150 anniversarju mit-twaqqif. Huma ħeġġew lil pubbliku sabiex iżur il-midja soċjali tagħhom għal aktar informazzjoni.